Bil-ħatra ta' Robert Abela bħala Prim Ministru ġdid ta' pajjiżna, jidher li l-affarijiet ma tantx se jinbidlu. Fl-ewwel diskors tiegħu bħala mexxej tal-Partit Laburista rajna litteralment mera ta' Muscat, l-istess ton ta' diskors bħal-eks mexxej, l-istess stil u l-istess idejat. Millum ħbib tiegħi ma rridx nisbi iktar bin-nies ta' Chris u bin-nies ta' Robert. Aħna l-kol tfal tal-partit. Eku tal-istess kliem ta' Joseph Muscat lura fl-2008 meta indirizza rally tal-Partit Laburista eżatt ma li ġie elett. Iż-żmien jekk qatt kien hemm fejn xi ħadd minna kellu jagħmel l-għażla jekk huwiex ta' Mintoff jew ta' Sant jew ta' ħaddieħor spiċċa. Aħna kollha tal-Labor. Kollha. Robert Abela il-ħadd saħaq li se jibqa' jiġri wara dawk il-Laburisti imweġġajn. Inwiegħdkom lil dawk kollha minnkom li sal-lum għadhom mhumiex konvinti minni imma li jemmnu li l-Partit Laburista huwa l-għażla naturali għat-tmexxija ta' dan il-pajjiż li se nibqa' niġri warajkom. Fotokopja ta' dak li qal Joseph Muscat 12-il sena ilu. Ħuti, intom postkom magħna. Kollha kemm intom. Muscat fl-2008 kien irringrazzja lil mexxejja ta' qablu fosthom lil Don Mintoff. Ġej wara dak li kien għadu u se jibqa' missier il-Partit Laburista. Don Mintoff. Il-Perit Mintoff ma ħajħassru ħadd minn qalbna. Babela jikkopja dan l-istess kliem. L-eruq li tant aħna konvinti minnhom, li tant nemnu fihom, li tant ma nistgħux ninsewhom. Abela u Muscat litteralment fotokopja. Il-proġett ta' partit miftuħ. Miftuħ għal kulħadd. Dak huwa s-sigriet. Partit miftuħ għal kulħadd. Dan il-partit ħajiftaħ il-bibin tiegħu għal kulħadd. Robert Abela temm l-ewwel diskors tiegħu bi kliem il-mexxej ta' qablu. U jiena ta'kom għaliex tantu rejtu rispett lejja li jien bil-fors dan ir-rispett irrid nirreċiprokaħ b'ħidma, b'lejaltà, b'dedikazzjoni, b'impenn. Tajtuni ħafna u rrid irroddulkom lura kollu kemm hu. Il-mistoqsija fuq fhom kulħadd hija waħda. Jekk taħt it-tmexxija ta' Robert Abela u se jerġgħu isiru l-istess żbalji li saru taħt l-amministrazzjoni ta' Joseph Muscat. Iż-żmien biss jagħtina parir. Nistennew u naraw.